L-ispejjeż enormi li l-komunità tal-Agostinjani fil-Belt Valletta kienet qed tonfoq fuq il-festa ta' Santu Wistin ta' kull sena waslet biex din il-parroċċa intrikbet mid-dejn. Tantu hekk li riċentament kien hemm mill-inqas episodju fejn Patri Deo De Bono li ġie sospiż minn kappellan tal-istess parroċċa fuq akkużi ta' kompliċità f'serqa ta' pitturi tal-istess komunità talab li jissellef il-flus. Jirriżulta li l-problemi kibru sew mal-wasla ta' De Bono f'din il-parroċċa. Minn festa żgħira l-komunità ta' madwar 1500 persuna f'daqqa waħda din il-festa spiċċat dominata minn aktar minn 10 banet ta' kull sena. L-ammont jisboq dak ta' festi ferm akbar madwar Malta. B'kull banda li tieħu aktar minn 1000 euro tas-servizz tagħha waqt il-festa, il-komunità ma setgħetx tlaħħaq mal-ispejjeż tant li ħafna kien jirċievu l-ħlas tard sew. Dan apparti li saru diversi spejjeż oħra fl-istess komunità kemm fuq l-armar u saħansitra ġiet kummissjonata statwa ġdida. Sorsi ta' dan l-istazzjoni jindikaw li jista' jkun li dawn l-ispejjeż li kibru drastikament minn Deo De Bono laħaq kappellan fl-2014 u li fnew lill komunità Agostinjana fil-Belt wasluh biex jara kif se jirkupra finanzjarjament. Fil-fatt De Bono mistenni jitressaq quddiem il-qorti fis-sigħat li ġejjin u fost oħrajn se jkun akkużat b'kompliċità fis-serq ta' diversi oġġetti li appartjenu lil parroċċa ta' Santu Wistin. Mhux esklus li ma jkunx l-unika persuna li titressaq il-qorti brabta ma' dan il-każ.